L-iskeċ tal-karru, il-karru n-nifsu u traktor, il-kolla mamula mit-iqu l-ilma li wara tissajjar fuq in-nar, it-tafa l-komuni li dari kien jinġabbar mill-eliqi biex bih isiru l-forum tal-karrijiet u l-maskri, il-kapsuna u l-maskra. Dawn huma li għamlu karru fil-karnival Malti. Tistħajlek qed tara karru trionfali fit-toroq tal-Belt Valletta fl-aqwa tiegħu f'nofs l-isfilata. Imma din hija minjatura tal-karru tar-re tal-karnival maħduma posta għall-wirja ta' karrijiet mamula mit-tfal li daħlu għall-kompetizzjoni mtella minn kienet karwana fid-dar ta' Normal Hill, magħruf aktar bħala iċ-ċiċċo li jomru u żmienu qattaw iħabrek għall-karnival ta' Malta. Ir-re tal-karnival li domina din il-wirja bit-tema l-ilma ħelu jħobbu, iż-żrinġ u l-qabru kemm jiddevertu, jippreżentanna lil-jum fuq dar il-qabru li kull ma jmur qed jinqered u r-re tal-karnival ferħan fuq dar iż-żrinġ li bħal granġ tal-ilma ħelu il-qabru huwa protett mill-liġi. Din hija l-kapsuna li tkun mottija mill-maskra u li tinkesa doppju karta kannella wara doppja karta tal-gazzetta jew magazines u mbagħad kissja b'karta bajda biex ix-xogħol ikun irfinut qabel ma jingħata ż-żeba li tista' tkun matta jew tleq b'ħafna waqtiet bil-win jgħidu. Jispikka wkoll il-mudell tal-prinjolata li għalkemm finta qisha bħal tistiednek biex tieħu gidma minnha. Ma tistax tonqos tislima mistħoqqa lill-mibki Paolo Curmi l-Pampalum li rawwen fin-neputi tiegħu Norman Hill li mħabba profonda lejn il-Karnival ta' Malta. Laqatna mudell ta' karru maħdum mill-organizzatur ta' din il-kompetizzjoni kienet karwana li ħoloq minjatura ta' karru maħdum minn Paolo Curmi innifsu fl-1977 bit-tema It-Tlet Amigos. Ipaxxi l-għajnejn huwa l-mudell ta' karru maħdum fl-1987 tal-kumpanija ta' Chris Caruana bit-tema Nitlaħalħu it-tnejn jintaskuna u intal-ġerrej. Lanta din il-kompetizzjoni tal-Valletta Junior Carnival li t-tellet tal-ewwel darba u għali it-tfal ta' bejn il-5 u 12 sena ikunu mħeġġin jibnu karrijiet tal-karnival bilan li din is-sena artistika ma tmut qatt. Kienet karwana stqarmana minn fejn nibtet l-idea li organizza din il-kompetizzjoni għat-tfal u wara tittella wirja. Kont mixi un ma norma, natlu norma n-organizzaw exhibition għat-tfal. Għalli jwa ta' għatlu, jwa ta' għalli għatlu mela nibdew, għatlu bdejna minnem biex namlu kompetizzjon għat-talent tat-tfal Beltin. U bajna mixi n-sakemu għasanna l-lum sa'.